Iċ-chairperson il-ġdid ta' Sport Malta, maħtur ġimagħtejn ilu, jidher illi m'għandux ħiel meta se jkunu qed jitlestew il-proġetti sportivi li issa suppost ilhom xhur jew snin miftuħin u jintużaw mill-atleti Maltin wawċin. Il-ġimgħa filgħodu Net News staqsa lid-deputat Laburista u chairperson ta' Sport Malta Omar Farrugia fiex waslet weda numru 537 tal-Manifest Elettorali Laburista. ċoe, il-weda ta' Ċentru Nazzjonali għax-Xjenza tal-Isport bl-unika tweġiba konkreta ta' Farrugia tkun illi mill-2022 għaddew biss tinqas minn sentejn. Iċ-Ċentru Nazzjonali għax-Xjenza tal-Isport kienet proposta elettorali tal-Partit Nazzjonalista wkoll illi ħada il-Labor proposta bżonn juża ferm għall-atleti Maltin wawċin sabiex iħejju ruħhom għal parteċipazzjoni tagħhom f'kompetizzjonijiet lokali u lil minn xtutna. Madankollu jidher illi għalissa għadu kmieni biex inkunu nafu x'inhu jagħmel il-Gvern dwar dan. Fl-istess waqt, il-numru ta' komplessi li kienu mweda mill-Gvern u li saħansitra kellhom jitlestow qabel l-organizzazzjoni tal-lob tal-pajjiżi żgħar li saru f'Malta bejn Mejju u Ġunju illi għadda. Fl-2021 kien ippjanat li ċ-ċentru sportiv u akwatiku fir-Rabat Għawdex jiftaħ il-bibien tiegħu b'investiment ta' 16 miljun euro. Madankollu, id-deadline kien mexa għal April ta' din is-sena. Liema data il-Gvern jidher illi mar żmerġ sew fiha għax sissa għandu ma fitax. L-istess xorti kien imissa l-kumpless ta' tennis f'Pembroke Investiment li f'April tal-2021 qalu li se jiswa ftit aktar minn miljun euro. B'sena wara l-ispejjeż jiżdiedu għal ftit aktar minn 3 miljun euro. Oriġinarjament immirati li jintuża l-lob tal-pajjiżi żgħar dan il-kumpless għadu mhux lest ukoll. B'rabta madankollu Net News staqsa lil Omar Farrugia frisk mill-ħatra tiegħu bħala chairperson ta' Sport Malta jekk għandux idea meta se jitlestow dawn il-komplessi. Madankollu mhux talli ma provdix id-dati meta dawn se jkunu finalizzati imma lanqas offra it-time frames. Bħala komplessi li kien għaddejjin xogħlijiet tagħhom, fiex waslu kemm tfadal biex jitlestu? Il-komplessi kollha li wedna nerġa' ntenni. Dak li nwedu aħna bħala gvern inwettquh u kommess li fil-kapaċità tiegħi issa ta' chairman ta' Sport Malta nara il dak kollu li nwiedu inwasluh sal-port sabiex l-atleti tagħna, l-assoċjazzjonijiet tagħna, l-klabs tagħna ikollhom l-aqwa faċilitajiet sportivi fejn jimirħu f'pajjiżna. Ma taf tgħidli kemm tfadal biex jitlestow u ieħor. It-time frames naħseb illi se nkunu ħabbruhom fi żmien li ġej. Francesco Catania, għal Net News.